Il-problemi ta' traffiku mistennija jkomplu jiżdiedu meta f'Jannar partijiet minn triq Diċembru 13 fil-Marsa tingħalaq. Ix-xogħol fuq din it-triq mistenni jibda l-ġimgħa d-dieħla. Dawn ix-xogħlijiet ser ikunu qed isiru fl-istess ħin li arterji oħra fil-viċin fosthom triq Garibaldi l-Marsa u triq il-Kunsill tal-Ewropa ħalluqa jonqoshom mill-inqas sa April li ġej biex jitlestew. Kienet il-MEPA li awtorizzat lil Transport Malta biex tagħlaq din it-triq arterjali. It-triq ser ikollha tingħalaq minħabba mina illi ser issir fit-triq Diċembru 13. F'Jannar ser tingħalaq triq Diċembru 13 u allura ħafna mill-vetturi ser ikollhom jgħaddu minn ġol Ħamrun jew inkella minn wara l-Power Station tal-Marsa. Dan ifisser li l-konġestjoni ta' traffiku ser tikbel aktar fejn naħid tal-dollarata. Rodrigo Galdes fakkar li din it-triq ser tingħalaq fl-istess ħin li l-Prim Ministru ddikjara illi ser joħloq task force biex tinvestiga kif ser ittejjeb is-sitwazzjoni tat traffiku fil-ħinijiet tax-xogħol. Bħalissa fil-pajjiż għandna sitwazzjoni ta' kriżi fil-qasam ta' trasport. U allura staqsejt l-uffiċjali ta' Transport Malta waqt il-bord tal-MEPA għaliex ser tinqala issa meta ma tajniex ċans li s-sitwazzjoni tiġi ameljorata fil-qasam ta' trasport u nistennew il-miżuri li beħsibu jieħu il-Prim Ministru issa ħabbar it-task force. Il-kellim laburista li pjanar Rodrigo Galdes qal li dan huwa nuqqas ta' pjanar mill-Gvern għaliex ix-xogħlijiet qed isiru b'nuqqas ta' koordinazzjoni fil-waqt li qed joħolqu telf ta' ħin għas-sewwieqa u l-passiġġieri.